Il-Partit Nazzjonalista kompla bil-kampanja elettorali tiegħu is-sibt filgħaxija b'laqgħa oħra taħt it-tinda f'Għawdex illi kienet it-tieni waħda f'anqas minn ġimgħa. Laqgħa fix-xara illi ġiet indirizzata mill-Prim Ministru Laurence Gonzi u li fiha l-istess Prim Ministru ġie intervistat mill-personalità Awċija, Deborah Si. Hawnhekk il-Prim Ministru ma naqas milli jagħmel enfasi partikolari fuq il-proposti li għandu l-Partit Nazzjonalista l-Għawdex biex jinħoloq ix-xogħol. U fakkar kif waqt li Muscat m'għamel l-ebda proposta l-Għawdex, il-Partit Nazzjonalista għandu pjan ċar biex jinċentiva n-negozji Għawċin. Min jiftaħ negozju ġdid ġewwa Għawdex u dan negozju ġdid iħaddem tnejn min-nies miegħu u allura jkun qed joħloq żewġ postijiet tax-xogħol ġodda lil dak il-business santuh eżenzjoni ta' 200,000 euro għal 3 snin mill-income tax, li hija somma sostanzjali li għandha tinkoraġixxi numru ta' investituri żgħar biex jiftħu negozji ġodda ġewwa Għawdex. Laurence Gonzi sostna li Malta, kontrarju għal pajjiżi oħra Ewropej, żammet il-finanzi tal-pajjiż fis-sod fl-aħħar 5 snin. Malta llum hi pajjiż li tista' timxi brasa mollija l fuq għax iddeċidejna tajjeb. Pajjiżi oħrajn huma pajjiżi li qegħdin fit-trabil għaliex id-deċiżjonijiet fil-finanzi kienu deċiżjoni ħażina. Di differenza u għandna bżonn nieqpaw hekk għal ġejjieni biex ikollna l-futur fis-sod permezz ta' finanzi fis-sod. F'din il-kampanja elettorali l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi wkoll illi f'Għawdex isir investiment f'lukandi ġodda. F'Għawdex għandna bżonn naraw iktar hotels 5 star, l-aqwa hotels possibbli ġewwa Għawdex u rridu niffaċilitawha. Fl-interventi jew il-Prim Ministru fakkar fil-bidla kbira illi ra Għawdex minn mindu pajjiżna ssieħeb fl-Unjoni Ewropea. Aħna nduru fuq il-Labour Party u ngħidulhom intom x'qatt tagħmiltu għal dil-Gżira Awċija, x'qatt tagħmiltu, x'wiċċ għandkom tiġu ġol-Gżira Awċija u tgħidu li hawnhekk għandkom xi proġett tal-Għawdex. Sadan it-tant fl-istess laqgħa tkellmu wkoll Għawċin illi faħru l-proposti li qed iressaq il-Partit Nazzjonalista b'risq Għawdex f'din il-kampanja elettorali. Fit-tmiem il-laqgħa fix-xara, il-Prim Ministru appella lil dawk iż-żgħażagħ li se jkunu qed jivvutaw għall-ewwel darba fid-9 ta' Marzu li ġej biex jagħmlu l-aħjar għażla għall-futur tagħhom u tal-pajjiż biex il-futur ikun verament wieħed fis-sod.